Ir-riforma fil-liġi ta' droga fetħet opportunitajiet ġodda biex il-vittmi ta' droga isibu verament il-ġustizzja u l-għajnuna meħtieġa. Dan bliġi li però għandha possibilitajiet ta' titjib. Dan id-diskors kien fil-qofol ta' konferenza mtella mill-Fondazzjoni Oasi taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta bit-tema Ir-riforma fil-liġi ta' droga sena wara. Du Manuel Cordina, direttur ġenerali tal-Fondazzjoni Oasi, innota kif il-liġi fl-aħħar tħares biktar umanità lejn il-persuni li jaqbdu l-vizzju ta' droga b'enfasi ikbar fuq it-trattament milli fuq il-priġunerija. Allura ir-riforma li tħares lejn il-bniedem li jidher quddiem il-ġustizzja bħala bniedem li għandu problema, għandu bżonn iktar kura milli ġudizzju, iktar kura milli ħabs, allura bidlet il-fiżonomija kollha ta' kif inħarsu lejn dawn is-sitwazzjonijiet. Fil-qofol tal-konferenza kien hemm ukoll it-titjib li din il-liġi tista' tgawdi minnu, fosthom li kawżi li bdew taħt il-liġi l-antika fi stadju ta' appell jibdew ikunu iġġudikati fuq il-liġi l-ġdida. U li ċertu deċiżjonijiet jitħallew għad-diskrezzjoni tal-ġudikant għaliex pereżempju il-liġi tagħlaq għajnejha għal min ikun qed jikkultiva pjanta waħda tal-kannabis imma tieħu azzjoni jekk jikkultiva tnejn anke jekk żgħar. Dun Manuel jemmen li l-ħlas tal-multa online tneħħi l-element uman fejn wieħed jaffaċċa il-problema li jaf għandu. Barra minn hekk saħaq li meta persuna tinqabad l-ewwel darba ma jfissirx bil-fors li kisret il-liġi għall-ewwel darba. Għaldaqstant jemmen li anke il-first time offenders għandhom ikunu orjentati lejn l-għajnuna biex tinstab il-kawża ta' dan l-abbuż. Għaliex jekk aħna naħfrulhom l-ewwel darba, qed inkunu qegħdin nippuxxjawhom biex joqgħu fil-ħofra biex isiru iktar serji biex imbagħad inkunu nistgħu nikkondannawhom wisq iktar bl-aħraġ. Allura jekk bniedem mess ma' xi ħaġa għandu jinbagħat mill-ewwel għal għajnuna biex wieħed isib l-oriġini tal-problema mill-bidunet. Id-Direttur Ġenerali ta' Fondazzjoni Oasi innota li Fondazzjoni Oasi temmen li l-vizzju mhuwiex problema kriminali u soċjali biss, imma problema personali u umana li saħansitra tista' tkun marda li ssir waħda kronika. Elementi li liġi tħares sewwa lejhom, għaldaqstant staqsejnieh x'riżultati qed tħalli din il-liġi. L-effett tagħha jridu ftit ta' żmien, imma l-fatt li qiegħed hemm diġà tafetna iktar rilassati aħna li qegħdin naħdmu fost dawn in-nies.